Irrid soċjetà li jimpurtaha fejn ma nibqgħux niskużaw kollox għax l-ekonomija tal-pajjiż sejra tajjeb. Huma n-negozji li joħolqu l-ġid, iżda l-gvern qed joħloq il-faqar fejn il-ġid mhux qed jasal għand kulħadd. Kliem il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia waqt intervista fuq Radio 101. Adrian Delia qal il-Ministru Karmelu Abela jrid iġor ir-responsabbiltà politika tal-li qabad ħaddiema tal-gvern biex iwettqu xogħlijiet fid-dar tiegħu. U qal li hu inaċċettabbli li l-Ministru ma jpoġġix lilu nnifsu għall-iskrutinju ta' inkjesta indipendenti u minflok saret waħda interna. Imma li xi ħadd Ministru li suppost qiegħed hemm biss biex jaqdi u jservi, biex jagħti biex jara kif ir-riżorsi tal-pajjiż ikunu għad-dispożizzjoni tal-Maltin u għawċin ċittadini u mhux għall-gwadan personali, hija xi ħaġa li hija kundannabbli. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll fuq il-ġiti li jagħmel il-Ministru Chris Cardona mingħajr ma ppreżenta l-irċevuti kollha, tant li l-Awditur Ġenerali ma jistax jinvestiga l-każ. Għax wieħed qed isjefer u jonfoq kemm jiflaħ mingħajr ma jagħti l-irċevuta u l-oħor qed jinqeda bix-xogħlijiet imħallsin minna l-koll u ħadd mhu qed jagħti każ lil dawk is-70,000 li qegħdin fil-faqar. Adrian Delia qal li fil-Parlament staqsal Joseph Muscat dwar ir-rapporti fil-medja indipendenti li allegaw li Chief of Staff Keith Schembri irċieva $430,000 5 tiem biss wara żjara fl-Azerbajġan. Reġa' staqsal il-Prim Ministru dwar dan. Taf bihom jew ma tafx bihom daw l-$430,000? Minn fejn ġew? X'kienu jirrappreżentaw? Ftit ġranet wara dik il-mawra ġewwa l-Azerbajġan. Tibqax titħaq bejna. Dr. Delia staqsa wkoll għalfejn Joseph Muscat għadu jipproteġi lil Keith Schembri u Conrad Mizzi minflok iħares ir-reputazzjoni tal-pajjiż. Dan dwar il-fatt l-awtoritajiet finanzjarji bħal FIAU u l-MFSA qed jiġu investigati mill-Awtorità Bankarja Ewropea. Adrian Delia qal li filwaqt li l-Ministri mhux qed iġorru r-responsabbiltà politika, in-nies qed jirċievu l-kontijiet tad-dawlu l-ilma aktar spiss u aktar għoljin. U fakar ukoll kif id-dejn tal-gvern żdied kemm ilu l-gvern Laburista. U filwaqt li l-gvern jiftaħar bis-surplus, il-ġid mit-tkabbir ekonomiku mhux qed jasal għand kulħadd. Tant l-istatistika turi kif wieħed minn kull 10 waqgħu lura fil-pagamenti tal-kirjiet ta' djar jew tal-loans mal-bank għar-residenzi tagħhom.